Lawrence, qed nirfsu fuq l-istorja għaliex? Mela, hawnhekk huwa wieħed mill-iktar postijiet għal-qalbi, għal-qalb il-ġirbin jew aħjar għal-qalb il-Vittorjożani. Huwa l-post fejn kien jiġi jitlob Lavallette. Lavallette niżel mit-torri, ra l-armata torka tielqa l-barra, ġi fil-kappella li kien jiġi jitlob kuljum quddiem il-Madonna li kienet tant tal-qalbu u offra ix-xabla u l-kappell bħala ringrazzjament. Bejn il-ġimgħa u l-ħadd li ġej edizzjoni oħra ta' ġawar moħbija ta' San Lawrenz fil-Birgu. 3 ijiem li matulhom il-pubbliku mistieden iżur il-patrimonju tal-Vittorjożani 460 sena wara l-ġrajja li bidlet id-destin ta' Malta, l-assedju l-kbir. Ix-xabla li biha ġielet il-Gran Mastru Lavallette hija waħda mill-esebiti flimkien ma' tant oħrajn kemm fil-mużewijiet ta' din il-kolleġġata u l-kolleġġata nfisha. L-eruq tagħha jmorru sas-seklu 11 meta n-Normanni keċċew lill-Arab minn Malta. Aktar tard saret l-ewwel knisja konventwali tal-Ordni ta' San Ġwan. Il-parroċċja preżenti ġiet kummissjonata lil Lorenzo Gafà fl-1681. Fiha kellha kripti li ma' żmien intradmu, imma l-pubbliku fit-tmiem il-ġimgħa se jkollu okkażjoni jinżel fihom. Ma li ftaħthom mill-ewwel il-Knisja ħadet l-arja tara l-arja għaddejja minn taħt minn strutturi mibnijin ukoll jgħaddu minn bokok ta' bjar ta' ġwiebex hawnhekk hawn il-ġwiebi kbar tal-Ordni u tiskanta l-arja kif tgħaddi. Mela diħa jaraw xi ħaġa li qatt ma rawha. Fost l-esebiti wkoll artifatti fil-fidda li ġabu magħhom il-Kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan u llum il-ġurnata huma parti mill-patrimonju tal-ewwel belt tagħhom.